Din il-program se jiġi mwassal li l-kombixew għattajba ta' Go! Monte Cristo Estate, Crosscraft u Candyger. Siaw da' xej, mananna għall-ewwel sufan il-Gordon Bonello, l-awtur Gerald James Bourne, in-nies li kitbu l-mużika, Sean u Philip Bella, il-CEO tagħna, John Bundy, u sinjuri, nilqgħu fostna bil-kbir lil Claudia! Għanna ħafna affarijiet għalikom, fosthom, se taraw in-nies fi triq ikantaw dili għadkom kif smajtu, breathlessly. Se taraw il-candid kamera li għamilna li Claudia jume ilu, illi fija se tikpi. Għanna għara ma kon nissan waqfuha fil-fatt. Imma, ħanħodkom daqxej, dikinar illi Claudia rebħet il-festival. Tal-Malta Song 2017 hija Breathless li Claudia Faniello! Thank you, Lil Ha, thank you, Talapoch, thank you, Amandish Klim, thank you. All Ukraina, keep, Glada, Zubilu, Ailulu, Zabulu. Breathlessly. Ġiviri, ovvjament, għedni xieħ, 23 sena dinti, fil festival, u terġa terba il-festival, tfisni għadni, għadni rrit, għadni. Allora, kontent, ħafna. This is my 7th time now. It's on standard. Hey, hey, if ta karat lek at lek 7 times, I just need number 7. Lucky number 7. Thank you. Nemmen the song, ħafna u iktar u iktar nemmen fi Claudia. Għas nista nemmen minni ma nistax nemmen mendi. Tant naħseb kamili u dejjem nibqa hemm. Imma vera minti tifiri bdiet diska u vera kontenta. Thank you l-kulħadd. Meta tkun temmen fija d-diska emozzjonanti ħafna u thank you, mens. I will make you proud. It's just about to die. Meta urgulna, ekket, min jaf kem naraħ fil-kamra. Grazie. Grazie ħafna l-kulħadd. Thank you. Atmosfera mill-lisba hawnhekk. Isma',
Imma intom, kontu għed t-istennew li s-terbħu? Jina, jikot nemmen li kanna kanzonetta tajba, ma tanċ temmen li għaterbaħ. Konċerti għaterbaħ, xkien hemm minn kien favorit. Għabu paċenzja, Filip, intom minn kien tibba song, inti jew it-tifel? Għana, mux flimkik, flimkien, flimkien. Pero għajt il-vera, u ħafna ħjar minnek. Jena naħseb. X'taħseb xogħol inti għajja. Bħal issa qegħdin par imma sejjer brata maġġ l-aħna. Jiena naqas ħafna u iżid. Ma rrid ngħidilkom illi se jsir nannu Filip. Se jagħmlu papà. John, inti ma kontx qed tistenna li tirbaħ din is-song isek? Le. Le, ma kontx qed nistenna għaliex hemm. Tul il-korsa tal-festival kien hemm diversi għajdut. Kien hemm il-favoriti fost in-nies. U meta tibda u jiena l-akont responsabbli mill-festival ma ridtx li jkolli ġudizzju lanqas jien personali. Però kont qed nisma' li kien se jkun hemm kanzunetti oħrajn li kapaċi jisema' kewba pereżempju. Jiena li nista' ngħidu li jiena kont l-uniku persuna fil-post fejn. Minn fejn kienu deħlin il-voti. U fil-bidu, meta bdew deħlin il-voti, Claudia ma kienitx qed kif jgħidu l-Ingliżi tiffiċerja. Wara 3 minuti ta' dħul tal-voti, sparat. Daqshekk nista'. Splodiet. Splodiet. Il-performance. Apparti li d-diska tajba u li huwa belet tal-widna ħafna, din mara. Kapaċi tilab l-emozzjonijiet. U tuża. Taż il-boyfriend li kellha kollha. Il-boyfriend semmuhom, m'għandix ċans. Tuża l-body language tajjeb ħafna u dak ħadem ħafna fil-festival. Ekku, ekku. Għandna hawnhekk lill-Filip li kien l-ewwel wieħed mill-ewwel li kien fil-programm x'araban. L-ewwel programm x'araban Filip kien ġo fih, kien fuq il-familja. U għandna l-pittura hawnhekk qiegħed warajna li wkoll kien ipitter bħalissa Justin. Panissa qiegħed huwa l-official make-up artist imma wkoll qed ipinġi, issa naraw x'qed ipinġi iktar ta'. Għandna ħriġna fit-triq. Għandna ħriġna fit-triq. U għadna lin-nies biex ikantaw ilna dis song kif nagħmlu kull sena. Ħana rawhom. Tajjeb? Iva, ħad ibda xanda l-ewwel 5 minuti 10. Ah, bdiet. I walk the street, leaving footprints in your heart. My feet are worn, but they can handle the cold. I know the game, I take the blame, I wave my, with my white flag. Unashamed. Kifet nithella jak? So here I am, right at your door. Catching my paint before the storm. This is my day, it's my day. Precisely. Watching you restlessly. What are in your hearts? Yeah. Breathlessly. I'll be holding you. Wordlessly. Knowing that the storm is just about to die. After all of them, so what to tell me, said, shame. Restlessly. And the Kazakh data. I'm stepping out. I feel I'm locked inside. I got the will, I learned the skill of a true across the love. Dil bit shalom. Restlessly. Watching you. Restlessly.
know what you write, you've seen you lost your heart. Rest asleep. I'll be holding you. Rest asleep. Knowing the storm is just about to die. Climbing over the walls, they always feel too high. Rest asleep. Thank you. Gracias. Gracias, Pauli. Thank you. Bastante, no hay otra shot. Tanto per cantare, perché mi sento un principio nel cuore. Tanto per sognare, perché nel petto mi ce nasce un fiore. Filip. Sant'Agata. Minem Sant'Agata tkanta. Yeah, yeah. Breastlessly. Isma, isma. Filip. Jien niftakar fl-ewwel programm qed jgħidu li kont kantaj ċipportani. Eh, kanta li biċċa. L-ewwel programm ta' ċipportani. Eh, mela. Nispera niftakar. U biċċa żgħira. Ċipportani, l-ftaħija sakra nazz. Jekk għaltib ma' pult katnazz, ċipportani. Jizzi maj fuħux, jekk istaħba il-bebux, jekk ix-xieq jistem baħtrux. X'importani jekk it-toroq imħafrin, jekk tal-linja mżeg il-ħin, jekk inqata' ċ-ċintorin, jekk idoq l-iżbejjarin. Importani biss il-mut, importani min se jmut. Basta jħalli li l-infefer u paċċut. Jimportani biss l-lum, jimportani kem sendum, għax bil-libi tista tixtri l-axħar jum. Interessanti, intom kontu fl-istess festival. Inti bċipportani u inti. Jina pajistan Mickey Mouse. Dik kifini, kif tmur pajistan Mickey Mouse? Ma tax kif tmur pajistan Mickey Mouse? Min qal li f'Malta m'hawnx muntanji, ħaslu wasla sal-widien. Fost airs, fridges well f'ħaġa oħra, taraw muntanji ta' terrapin kol flimkien. Konna wadna nejxu pajjiż ta' Mickey Mouse, fejn ta' fuq jiġbu l-ispaga. Waħna l-pupazzi nimmarċjaw biżżejja daqshekk. Iżdal Mickey Mouse. Naqlu x'immarċjaw. Tab ċipa! Mela! Niftakar meta kont qed naraw il-festival Gordon John, meta kont naraw il-festival niftakar. Dejt nirċievi ħafna messaġġi mant it-tim. Meta raw dal-opening tal-festival. Kien xi ħaġa meravigliuża. Ħakkom proset bis-serjetà u nixtieq li nuri biċċa minnu. Issa ħanara. Claudia Faniello. Thank you.
Sabi ħafna Gordon. Vera minn tu biċċa xogħol vera. Gordon. Jiġifieri il-kaxxa ta' moħħok kisrilek. Imma jkun jaf x'irid, jkun jaf x'qed jagħmel ir-riżultati tagħhom. Ma pjaċir ħafna nagħmlu dan ir-rabu. Gordon, intom kontum sifrin inti u Klawdja. U għamin ċajtu reġun. La konna din l-Izrael, di tajba. Jemmu kattiv. U daċem pilt il-ġon bandi jena. Għetlu smaġon. Għetlu jini għet l-ambasċata, palissa għalli l-ambasċata. Nġara. Għetlu ħallina. Għetlu waqet Klawdja. U kisret is-sena ta' qoddim. Xini għalli kisret is-sena ta' qoddim? Għetlu diħat kanta l-lejla, ġon. Għat kanta, se ta' ta' mel għalli. Għetlu jina bġejna ħabba l-insurance għawek, għalli ma t-tilħat. Għetlu jina kellim t-head of delegation għawek mawġ dentisti għallu għawek l-Izrael jgħamlu sinna ta' d-deb, sinna ta' d-deb għalli. Għetlu mux dik il-sabiħa. Għetlu għara ma t-ħallix jiludi, jimissi la xeda. Għetlu xini jek notu, għetlu ma ta' minni xus sinna ta' d-deb ta' għetlu usmani. Għetlu għammu għad l-ambasċatur is-sajin, għetlu għansibu klinika privata għemilna sinna tajba. Imminta inti bla. Jena minta, għatwara ħallini nitbaqba. Infaqa, infaqa met għetlu, għetlu s-sabiħ għetlom. Meta tħalt l-ambasċatur, isma' din kantanta Maltija, waqgħet u kisret sinna, għetlu tgħidx kemm daħqu biha. Daħqu biha għalli għax ma wara li ħallini nitbaqba'. Wara li ħallini nitbaqba' għalli isma' ġon għalli fl-ewwel ta' prim ma kellix ċans nagħmellek ċajta, għalli dik kienet ċajta tal-ewwel ta' prim. Dak li għad tal-ambaxxata Izraeljana għattu lilu tamba għattu għol bil-bi-bi-bi-bi. Lajtne. U konvinċenti ħafna, għax baqa serju jiġifieri. Li kieku ma konċ naf li ċajta anki jiena kont nemmu. Konti bdaħ fittex il-sinna. Gordon, ekk jiġifieri. Tun klesli, eżatt. Gordon, semmija di għaliex il-Klawdja minnila. ċajta u x-Klawdja, eh? ċajta goffa kienet. ċajta goffa. Goffa, oh, ma. Illa, l-lu, samtu li qalbi. Mela, li ġara kien li, insomma, għanda kelb, il-kelb huwa il-mimmi ta' jnejja, Klawdja. Kelba. Kelba, wija, kelba. Lejla. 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 Għanda kelba, il-mimmi ta' jnejja, u, insomma, ħloqna xenarju fejn, ġara, fejn, fejn għalulek li, Li ħarbit l-om minn groomer shop, paw, minn ħannu tal-annimali. Ħana rawa, tri, ħana raw l-ewwel parti. Ħalissa qed naraw il-preparamenti tal-candid camera li għamilna lil Klawdja Fanjello. Din lejla, il-kelba ta' Klawdja. Lill-Klawdja Dnila li flimkien mal-kelba tagħha ġew mistiedna biex jieħdu photoshoot għall-magażin il-Gwida. Għalli Klawdja tieħu l-kelba għand il-pet love tal-Klin għall-grooming qabel din il-photoshoot. Lejla. In-nies kollha tal-ħanut huma kollha kompliċi tagħna. Hawnhekk tal-ħanut tgħid lill-Klawdja li tista' titla' u terġa' tgħaddi għall-kelba tliet kwarti oħra. Malli tas allura Klawdja tinnota li tal-ħanut qed tiġġieled ma' klienta. Ma dit gaskoraġġ skużi ta'. Ja ħassret lejlek sakemm mort hemm ġew ta' li ġew ma żdebhomx. Li ġara kien li kien hemm tifla u fetet il-bib fejn ikunu l-klip għall-grooming u daw spiċċaw ħarbu. Ma sorry, tgaskoraġġ li ta', jiena niġġaħħal il-kelba hawnhekk. Ma jasra għandu b'nejt, jek il-klip ma jisru xmeħdu b'nejt. Jena li? Jena li? Jena li? Innotaw ftit wiċċ Klawdja meta tinduna li wieħed mill-klieb li ħarab jista' jkun tagħha. Ħiet minn ġew, niżel u ma jsibhomx. Kien tifla żgura li jiena. Isma' x'hemm bil-pulizija ta' ġo.
Klaudja toħadha wisq bil-bira u t-tieni jaħseba jgħid il-verità kollha lil Klaudja. Imbagħad iddeċidew li jgħidulha li nstabu xi klieb u li waħda minnhom tista' tkun tagħha. Sabu, sabu, sabu xi klieb. Sabu xi klieb. Il-bajda għandha ngħidlek. X'i sema l-bajda? Pixi tija. Mela magħha, mela l-ewwel. Eħ l-ħaqna nżejni għall-kullar. Sew. Sewda. Kif hom rajt? Klaudja, mhux tortijiet, naħi. Mhux tortijiet, dik it-tifla li għatna. Isma, non bħedha għaddik it-tifla u bħod. Mela, waħna fija, mela l-lum. Għaddik it-tifla u bħod. It-tifla u bħod. U li ju, aktar xin istabil. Isma, għaddik it-tifla u bħod. Lejda, mela li xaffarijiet u daw. Min zaħbu? Kalman u bħed. Għajma. Eh? Ibsa, ta? Eh? Ibsa. Jena ma noħodix kontra taħħa. Għax kieku tkun tiegħi naħseb nagħmel għar minnha, jien darba ħarbit lill-qattusa u kien qed settieni rasi kont se niġġenna. Kif dejt ħossok dak il-ħin? Għax ħa ngħidlek, hemmhekk it-triq traffikuża ħafna. Bdew għaddej ħsibijiet mista' nara iżjed. Jo ħasra s-sont, jien meta noħodha grooming pereżempju, noqgħod magħha ma nitlaqix. Mhux għax ma nafdax, imma ma nitlaqix. U b'dakin għal-tlaq, ta' għut ma' minn kollox, senajt l-għom. Għal-għal ixti għun ringrazzjaw l-il. Ma' nafx ix edha unek l-owner tal-Korina, unek edha ringrazzjaw għalli illi tatna ċans li namlu. Għax kienet wahda minn nies illi. Naturalment, dawn il-fajt ma' jġruġ fil-ħanut ta' għamiskin. Għax kienux namlura il-kram ħazin, mux eħ. Imma dak il-ħin inti meta bdejt taratik, biex bdejt ħoss, Kori? Jien in the first place kont titxettika għax jiena hija fobja li għandi illi xi darba tiġri vera di li jista' u nieħdu l-precautions kollha. Jiena għandi l-klib jiena, so dak il-ħin bdejt nħoss li bdejt ħossi u kieku stajt dak il-ħin I backed out of it ġifieri għax il-panik bdejt inħossu. Imma mbagħad wara kollox ċajtu. Issa se nieqfu għall-waqfa qasira għax meta se niġu lura se nkomplu naraw it-tieni biċċa fejn Klaudja, kombinazzjoni, kella intervista u xek Gordi. Ma xaħat barra minn Malta kellu jċempli la xaħat u f'dak il-panik ċemplu la jemlu la intervista u tistaw t-immaġinaw. Insomma, issa narawa, inkunu ma kominaw miftitiħor. Fil-filmat rajna l-mama ta' Klaudja titla tiġri hemmhekk issa dik se nintaqgħu magħha fit-tieni sufan li hawn hawnhekk ma' oħta insomma. Imma ħa naraw da xi issa ġara li ta' parsi daħlet din l-intervista. U kulħadd kont kompliċi, ġifieri. Mela l-kull min qed taraw kulħadd kompliċi. Mhix hekk. Ċempliċ li Dorin. Tfakka, tinsiex li għandek intervista dak il-ħin. Dorin hija l-persuna illi hija waħda mill-aqwa organizzatriċi li tikkoordina nsel mura minn hawn mill-PBS. Qed tilgħija se nirrispondihom dak il-ħin tipu mura għidli f'imma sitwazzjoni kont se nkun. Ħa naraw, ħa naraw ftit. Fl-ewwel parti taċ-ċajta rajna kif Klaudja Faniello ħadet il-kelba tagħha għall-grooming.
u din bisbal ħarbit ilhom. Ejja isma' hi bħalek jiena toqgħod tuwa x'għandek ħajja. Iċ-ċajta tkompli. It-tim ta' Xarabank flimkien ma' Dorin mill-PBS li hija wkoll kompliċi magħna. Ftiegħem li f'nofs din iċ-ċajta Klawdja tirċievi telefonata importanti mill-Olanda minħabba l-Eurovision. Hello. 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 May I speak with Claudia, please? Who are you, please? Leida from Freeze FM from 80. Hawnhekk Claudia tiftakar li kellha tirċievi telefonata li kellha tkun live fuq radio show fl-Olanda. 7.6 from Holland. Hello. Hello, hello. Good afternoon. Is that Claudia Faniello, please? Yes, yes, it's me. Good afternoon. This is Leda from Freeze FM 87.6. How are you, Claudia? I'm good, thank you. That's very good. I would like to let you know, Claudia, that you are now live on Freeze FM in the Holland studio right now. And the whole of Holland is listening to you. Well, hello to everyone. Hello. Wara 5 minuti tirrispondi l-mistoqsijiet fuq l-Eurovision. Insaqsuha fuq il-ħajja personali tagħhom. Anything about your personal life, about your family or friends? Are you in love at the moment? And Yes, I am happily in love. I live with my boyfriend. Do you have any children? No, I don't have any children. I have dogs. Okay. I have two dogs. Okay, very nice. I have three dogs in fact myself. I have three dogs and they are with me in this studio also because I always take them with me. What is the name of your dog? Leila. Okay. My name is Leida. What is your dog's name? Leila. Oh, how sweet. Oh, you sound very emotional. You sound very emotional. Thank you for calling. I cannot wait to be in Kiev in a week's time. And thank you for the support you give me and you gave to Malta in the previous years. One last thing. Just sing one piece of your song before you go. That's all we ask from you. Thank you. Can you sing a bit of song for us before you go? Thank you. Yes. Breathlessly, I've been watching you breathlessly. Thank you so much, Claudia. You have our friends here. Thank you. Bye-bye. Thank you very much. It was a pleasant, it was very nice to talk with you. Thank you very much. Bye-bye. Bye. Dan ir-raġel li diħel fil-ħanut huwa wkoll attur. Dan daħal flimkien ma' bintu biex jixtri ċinga l-kelba tiegħu. Iżda din il-kelba hija l-kelba ta' Claudia stess. Dan ir-raġel juri r-ritrat li ħalli l-kelba tiegħu lil sit il-ħanut. U din tinduna li dik il-kelba ma kinitx tiegħu. Iżda hija l-kelba ta' Claudia. Hawnhekk jidħol Jeffrey u jgħidilha li din kienet candid camera. Thank you.
Ma nistaw il-mara ta' John Bundy. Dina, meta jiġi John pal, meta jiġi saputinu ma tiġiġ. Uġi tillum għax ta' da. Għalli palisem tikfis għu. Fil-fat tilqaw manna lil-Marija dik li għamli tilqa ċajta u lil-Lejla! Marija, inti rrit waqqa faċċajta, u? Mija, xie panikjajti. Panikjajti, u? ħarġet li tiġri f'nofs ta' triq. Vera, vera. U bdejt taħseb ukoll li mhux se tkellmek, u wara? Bdejt inkwieta jiena, bdejt. Għax ġiet gravi li immaġinajt li hekk ħadd tgħidli b'serjetà, tħall ta' xi ħaġa hekk. Jeffrey però dak l-espert tagħna tal-Candid Card in m'għaliex twaqqaf ma' Jeffrey, eh? L-ewwel le. Fil-fatt, kif bdiet iċ-ċajta eżatt, jiġifieri qas kienu għaddew l-ewwel żewġ minuti kif qed tiġri ħaj Claudio, all right? Daħlu mill-ewwel kollha jgħiduli kemm Marija u Corinne kulħadd bda jgħidli waqqafha. Imma mbagħad jiena ninduna li kull kandid kamra fil-bidu tkun naqxej daqshekk ħarġa sakemm ħadet l-aħbar, imma mbagħad issa toqgħod naqra allura kieku vera waqqafta. Qed jinduna daġa? Naħseb għarfitni. Jekk tagħmilu kandid kamera oħra ħadis li. Għarfitni. Kważi għandu ħarsa. Għanda. Għanda, għelli. Frose, Jeffrey. Thanks, Lilkom. U l-atturi kolla li għedinem. U l-atturi kolla. U kolla l-atturi kolla li għedinem. U din issa din fissata, ġo, ma nafx taf xinti fuq Lejla. Tamilla l-qoċija, vera, tamilla l-qoċija. Mux qabde. Għanna xie klib bawta. Ma jiex klib bawta. Mux lejla bessa, xie tfal koll. Ġifi ma minn dal-affarijiet, eh? Aħna għandna l-familja kollha, aħna għandna l-familja kollha, omma l-kelba Tommy, missiera tal-best friend tiegħi u l-aħwa qegħdin għandi għand Tommy u għand toħti. Ġej dawk kollha familja tal-video. Kollha familja, familja. Eżatt, bħalna. Għidlu minnu dabu television, sirt famuża Lejla Gelli. Isma. Gord, inti l-Klaudja kon lajtiela. Meta kien isir minni missu fuq il-bibija, kon lajtiela. Mux jena, lu John Bindi. John Bindi, uija, mux inti John Bindi. Klaudja Fanali. Klaudja Fanali. U għada tiġri għara, jgħan t-sakka l-mawna għara. Ija, għala rawa, għamina ġon fakruħ, għajdu l-eku Klaudja Fanali. Oh, no. Il-mistoqsija fuq fom kulħadd. Made in Malta? Jew in EU? Dawk. Titfalhom? Li tinsaqsik made in Malta? Et tara you live in denial ukoll, inti tgħid għandok affarijiet li tixtieq li għandek inti. Made in Malta! Fanali, il-Eurovision mhux għalik. Claudia Fanali, permettili nistaqsik.
kem jidru ġodda, min jaf kem ġew, amule kem xa, kem xa sew sew. Il-Eurovision mhux għalik qalleb, ma kellux raġuna, eh? Ma kellux. Fil-fatt jien nixtieq nieħu spunżajr mhux biex nogħdu nagħbuha tal-dan, imma hekk, ħaġa sabiħa hekk u ma tinkomplu nidħol ta' ma ħaġa sabiħa. Klawdja tirrappreżenta il-persuni li m'għandhom jaqta' album aħad. Biex tidħol disa' darbit, disa' darbit ta', eh? U tibqa' tidħol, u tibqa' tidħol, u daqqa' tiġi t-tieni u t-tieni. Eh, proset jiġifieri. Proset ħafna. Perseveranza hija importanti fil-ħajja in ġenerali. Imma ti jexta, mhux plitkajt, għamilta din il-ħaġa. John, qed lesti hemm verżjoni bit-Taljan tagħha. Iva ta. Qed jagħmlu xi video bħalissa. U x'hekk? Lissa minn se. Għamilna klip żgħar tagħha. Imma għandna għandkom is-song. Is-song suppost. Kif is-Ingliż. Senza chiedersi che amore il tuo sarà, stringersi dentro il cuore e poi sciogliersi dentro la tempesta di un amore mio, dentro il sole del mattino che Sabiħa tkanta bit-Talja, Ġerad, x'naqsi? L-isbaħ restless li hemmha. Dik ħaqqa 12 points all out. Isma', allura kif taħsbu għax issa se nibdu daqshekk is-sufan u titilquna intom, kif taħsbu li se mmorru għajt ukoll? Tajjeb. Tajjeb se mmorru tajjeb? Għada, se mmorru biex nerbħu. Se mmorru biex nerbħu. Eżatt, eh. Imma tilgħin ikkargati u armati sa' sninna, jiġifieri. Jekk ma nerbħux, ma jkun ġara xejn 45 sena nistennu biex nerbħu. X'taħseb ġara, intri relax du. Ifhimni, jiena ġeneralment beta nkun hemmhekk nkun naf se jiġri jew ma jiġrix, però fil-ħajja dejjem trid tkun pożittiv, allura naqbel ma' John għaliex le. Naqbel. Tix naraw ma' min se tikkompeti, u naraw kux se taddi għal. Għaxad nimmeritom xkolla. Għandu rjomlok daqsxejn ġara. Won't somebody save me tonight? Feels like I've been sentenced to live. I'm falling so deep, I'm in too deep. I'm falling so deep. But I don't care, 'cause I'm running out of. Hey, I'm running out of. I will dance alone, wherever.
sal rajtom. X'taħsbu. Dak titterhom live imma mhux xaw, tagħmel differenza. Imma x'għad tbed teddida hekk speċi. Hemm tajbin. Qegħdin fi gruppi biss ħafna. Hemm tajbin ħafna. Ifhem f'dik is-serata jridu jinqalgħu seba'. Seba'. Seba' f'dik is-serata biss. It-tieni serata fl-ewwel semifinal one qalgħu seba' oħra. Fil-14 il-pajjiż ma jistgħux jgħaddu għall-finali. Mhux faċli, qatt ma tkun. Mhijiex faċli. X'taħseb xogħol? Waħna diaspora tagħna żgħira ħafna. Nemmen li tittarhom hemmhekk, għax hemm mod tarhom hekk u tismagħhom tgħid jinnaf li toġobni toġobni. Differenti. U kien hemm minnhom imbagħad is-sena l-oħra huwa case in point. Jiġifieri li rebħet is-sena l-oħra ftit kienu n-nies li semmewha, imma jiġifieri naf jien niftakar pereżempju l-missieri jgħidilna d-dar kien wieħed mill-ewwel, to be fair to him, li qalilna smaħna din ħa taħdem hemmhekk u ħa tirbaħ. U jien niftakar mara tiegħi qaltlu le, pereżempju, kemm idejjaqni ta' dwejja, eċetera. Però mbagħad konna qed naraw is-semifinal rata u dik kważi nfaqgħet tibki. U dik kienet kif tgħid is-sinjal. Ġara Klawdja on the night tal-festival stess. Li to be fair, ġrat l-istess ħaġa. Għax kif bdej ġol. Min qed issemma l-iktar li qed tirr l-Italja. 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 Pier, Pier, Cordina, Chapchip, attent kif jisbaċħada, pop jisbaċħada. U għanna li Justin, Justin niftakru snini ilu jiġi, kien għadu daqxej ta' tifel, ipinġi l-kull minn kunaw fil-program. U l-lum reġa jgħataw, vera bunur kbir nilqaw maħna l-Justin, għaraw x-talent ta' tifel da bravo bi. International da' raġel, bis-serjeta' international, meta tara. Il-pitturi tiegħu u l-make-up tiegħu wkoll. Huwa miluli li lillu. Ejja. Aktar Ġerard. Isma', mela. Hawnhekk magħna għandna lil Ryan. Ryan parti mill-band ta' Klawdja. Però Ryan dan l-aħħar kien involut f'xi ħaġa kera. Xi ġralek Ryan? X'inhi? Konti qed ix-xogħol u lejt daqgħa ta' tazza ġewwiċċi, bażikament. Laj daqqa ta' tazza. Fej laqtek, fa' ġewwiċċi ġojnejja. Ġojnej, ġojnej. Int kont kienet xi ġlieda di jew? Le, le. Ma kienx ġlieda xejn, ġast għalaj. Qed barra mpejb sigareti. U allura xi ġralek f'għajnejk Ryan? Għaduk min hija issa imma għamilt operazzjonijiet, għamilt operazzjoni sa tilha l-oħra. Ma tara minn naqija ta'. Palissa sit li xejn. Qed li tara qishek hija taħt l-ilma b'għajnejk miftuħa. Eżatt, eżatt. Set li xejn ġifieri. U għat li kienet hemm, u għat li kol ġara dal-inċident fl-aħbarijiet naturalment, int kont qiegħda. Kont qiegħda Londra jien part l-ewwel pajjiż. Issa rridu ngħidu li daw qishom familja. Ħafna, ħafna. Jiena kont preżenti fl-iktar mumenti importanti fil-ħajja ta' Ryan meta żewweġ u ta' kellu t-tifla. Ara kif sirt, mela kif sirt. Jiena ġennin tistgħu net asli kien konta u ma kien ħajkolli kontroll. Imma l-menu kont inkun viċin tiegħu u tal-band u tal-familja tiegħu. Lilu ma rridu jgħidu li xejn kont qed ninasa Londra għall-ewwel pajjiż li mort inżur. Fil-fatt laqgħa sħabi ma tkellmu xejn fuq il-chat li nagħmlu u hekk ħadd ma qalli xejn u mbagħad rajt fuq Facebook il-post tal-mara tiegħu. U rajt l-X-ray. U ġennint, msaw mbagħad batti nċempel lill-Malta, bad tinċempel lill-membri tal-band, u bad ċempilt il-mamma. Mbagħad bdejt tikteb fuq il-Facebook jien minn hemm. Mbagħad ktibt fuq Facebook ukoll. Bħala solidarjetà. Bħala solidarjetà biex ukoll joqogħdu attenti x'kliem jinqala, x'in jintqal. U sa kif inti Marajn? Almenu moralment issa ħjar jew. Moralment mhux ħażin. Aħna. Nagħtuk ċabċipa ta' kuraġġ mal-dirawle. Aħna madwaru. Fighter, eżatt. U nisti dduk biex minn għafti liħor tkun fil-banda, id-dduk ma' Klawdja, ux, muxek, dal-waqt, bċaraban.
jiena nirringrazzjakom li kontu għaw, il-number 7 ġeral, ċinu il-number 7 id-darba? Mela, number 7 għara, di seba darba tijaj. Seba darba. Klaudja għanda seba ittri fi sema. Għan kantaw fit-tini semin finali fil-ħames post, tiġi 7. Eżat, Immissa mbagħad ix inbidlet issa. U Klaudja semat is-song fl-Ulju, seba xahar tas-sena. Kollox 7, Ġo. Nirringrazzjakom, John. Imqansaw. Imma dejjem jipprova jdaħħal. John, nawguralkom il-vjaġġ it-tajjeb, morru hemm, u l-iktar ħaġa importanti, ħudu gost, għax meta neħdu gost intom, neħdu gost aħna magħkom. Grazzi. Grazzi ħafna. Nerġgħu niġu lura. Klaudja arusa, tafu li arusa, wieħed jismu Stefano. Imma meta kien qed ġiet u saqsejnija. Isma' inti kieku kellek ma jkunx arusa lil min tagħżel personalità. Emnu jekk tridu għażlet il-mark ta' xarabank. Temnu jekk ngħidilkom li mark ta' xarabank ħareġ dejt magħha u għandna l-filmat, sinjuri. Dejt ma' Klaudja ma' mark ta' xarabank. Weġġagħtu ftit għax qaltlu toġobni għax intelligenti. Ġifieri mhux għax. Proset, mhux għax gustus, għax intelligenti. Mhux komplimentu koll. Ija, u msomma, u hija fimni. Ma stajt għatlu għax ħelu wkoll, ma somma, issa naraw x'ġara daqsxejn dik id-dejt. Ibqgħu hemm. Mela, issa peni lieħor. Issa morru lej il-familja ta' Klaudja. Għanna l-irdin l-om, illi barra li tkanta. Ija l-unika om f'Malta li kalla t-nej tfal li se jkunu marru għal-Eurovision, u għed minn nom darbtej, għal Fabrizio u Klaudja. Familja tkanta, għanna u koll l-Merlin li għatfajla ta' Fabrizio, u għanna l-Mirjana. Mirjana ija oħt Klaudja. U Fabrizio, u set kanta, u set kanta mal-banda ta' Klaudja. Daqxej kuraċ, daqxej kuraċ, għanda bżon fit kuraċ, għabċipa gwira. Sinjuri, Mirjana, proud Mary, għal-ommidi, Mary. Banda ta' Klaudja. Mela. Isma, meta rbaħtu? U telat ommu ħdejk. Għajt il-verità, sa timbarazzalt ftit vera. Kont semmu. Isma, jindi tiġri li ma t-tifel, nimbarazza jien. Kont semmu, tax. Huma tawna instructions, anke il-kantanti għalulhom. Ma jitlaħaq. Ma jitlaħaq. U f'daqqa diħu? F'daqqa waħda tinkanta jien, irid nipprova noqgħod serja xiddiskajli. U nara l-mami ġejja minn ġempet ma jisnedin xi festa spiċċajna. Security, wow, għal kaxu ħalli daħal.
ħafna dinni. Ilek tistenna, kemm ilek tistenna? Kemm ilek tistenna? Nisan ħabbit, jaħsra. Slaħħar, eh? Għanna raw daċe il-mixja ek, ta' Klaudja. Għanna raw. Shadows around me all the time. I hear a voice haunting me, and your thunder of love must be free. You're my God. Fabrizio, ma setax ikun mana, ma qiegħed mana fuq it-telefon. Hello, Fabrizio! Pronto! Grazie.
Auguri Fabrizio. Ne ringraziamo. Andul birthday Fabrizio. Il messaggio tiegħek lil Claudia, Fabrizio. Ija, jiena mela wek niskuta luħi il-messaġġ inkomplementi llum imħabba ovvjament impenni oħra, però nixtieq nawgura lill-isbaħ tfajla jal-kantanta nistgħu ngħidu wkoll il-prinċipessa. Il-prinċipessa li għandi xorti wkoll li hija oħti, il-ġojjel ta' Malta nistgħu ngħidu nemmen li Malta, l-Maltin u l-Oċin kollha ħajkunu warajja u ovvjament aħna l-familja u koll ħankunu warajja. U nemmen li ser tagħmel performance tal-ġen u ser tġib ukoll riżultat tajjeb ukoll għalina l-koll. Inħobbu ħafna kla! Anki jiena! Anki jien! Ajma! Jien iktar! Ciao Fabrizio! Ciao, ciao! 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 Aħna għandna tradizzjoni li il-mama dejjem tagħmel itra lill-kantant jew l-kantanta li tkun sejra u l-mama tiegħek għamlet itra wkoll naqra ħielek. Aziza, Aziza binti Claudia. Mhux ċajta li tħall tal dan il-festival disa' darbiet. Minti binti eżempju anke lija ta' kif tibqa' tipprova u tibqa' tippersisti. Claudia jiena għext miegħek il-mumenti meta għannaqra jew għal-ftit ma rbaħċ il-Festival ta' Malta. Dik lafsa ta' dieqa qafsa kważi wġih fiżiku li kont inħoss kull darba, qafsa li kulhom tista' tifhimha imma ma tistax tiktibha. U kulhom se tifhimni meta ngħidlek kif ħassejtni kif għajtu ismek din is-sena. Rid tintir fuq il-park u hekk għamilt. Ħankun ħdejk. Ħanaqbeż u nogħla miegħek bil-ferħ. Binti, inti wieħed mill-isbaħ rigali tal-ħajja u rid ngħidlek grazzi u rid ngħid grazzi lil ħuti Maltin u Awċin li tawni rigali ieħor. Bħal ħuk int se tirrappreżentahom u taqgħodhom warajk. Żewġ rigali fik. Mhux importanti f'liema post se tiġi, imma li tmur u tkanta bil-qalb kif tagħmel dejjem. Għax inti l-mużika tħossa u tgħixha. Il-ferħ li jiena nħossha lik ma nistax tiddiskrivih, ninsab fis-seba' sema. Xtaqt ngħidlek ħaġa li inti diġà taf. Inħobbok Claudia, inħobbok binti u proud ħafna bik. Inti tista' tkantanna biċċa xi ħaġa żgħira. Ani prova wara l-bikkejtni. Sorry, inti bikkejt. Insomma, inti kif rajta ħa nagħmlu biċċa ħa. Eh, nipprova nagħmlu alla volja ma niflaħ. Eh, titqum ukoll. Stato anch'io bambina di mio padre innamorata, perché un sbaglio è sempre sono la sua figlia sgangherata. Ho provato a conquistarlo e non ci sono mai riuscita, ed ho lottato per cambiarlo, ci vorrebbe un'altra vita. La pazienza delle donne incomincia a quell'età, quando nascono in famiglia quelle mezze ostilità, e ti perdi
dentro a un cinema a sognare di andar via con il primo che ti capita e che ti dice una bugia. Uomini non cambiano, prima parlano d'amore e poi ti lasciano da sola. Uomini ti cambiano e tu piangi mille notti di perché, invece uomini ti uccidono. Ci vanno a ridere di te. Brava, brava. E tara li min ġejt nisba. E tara li min ġejt nisba. Ecco, talent fuq talent fuq talent. Sada xej silenzju għalix se nisimgħu. In-nanna Ġemma u in-nannu Nino jgħaddu lek messaġġ. Illallu, minn jaf kemm eċitaw ruhom. Naraw hekk il-kantanti b'tensjoni kbira, preparamenti lilu ma tgħin xhur sħab. Mosej, tenni lex attenta fi qalbi. Alma. Tajn, nippu, għax kienħaqqa. 96 punt. Ir-rebbieħa tal-Malta Song 2017 hija Breathless li Claudia Faniello! B'serta jemma l-ewwel b'serta. Anke ħassejt għalija jemma ta' qabdet tikfi. Hija qabdet tikfi. Hija qabdet tikfi. Veru? Għan ħassejt umba. Għara min, għara min. Għara għu. Konna għu nekkidar fuq sodda. Et naraw il-televizjon. Naraw għu il-televizjon. Naraw għu tkanta. U għu tkanta, aħna nikbu jena u il-raġel u nino fuq sodda. U nikbu, bżit sena namilna Claudia hi, ma stajx niġi narak. Għax kieku ma ġembek. Jena għandi n-nopetijiet inħobbom kolla. U anke il-Claudia u kollu. N-nawgurala, l-ordiri jitmur. Jitmur tajjeb. Tajjeb. Nħobba ħafna, mux li la bess. U l-loħta u l-lomma, nħobbom ħafna u l-Fabrizio, u l-ingrazzja l-poplu u kolla xie kullħat jgħid li kemm għandek ġifri tifla ta' tifla tajba, għaxa jena għandha ħafna ħbieb. Nigrana għura għalla li tmur suċċess barra wkoll. Xi ġmiel u vera hemm min-nanna kienet dejjem kull sena tiġi. Dis-sena ovvjament hija tikber għandha problemi fiżiċi allura ma setax tkun hemm. U nista' nimmaġina l-heartbreak li kellha li ma setax tkun hemm preżenti. Ukoll magħha li tinsemmi għax illum qassemmejnih il-papa. Il-papa min jaf x'għamel min-naħa l-oħra tad-dinja. Xin rani li finalment ġejt premjata dak ix-xogħol li li nagħmel għal daw id-disa' snin. Insemmilhom u ntihom bewsa minn hawn. Ciao! Ciao Nanna u Nannu e ciao papà! Mela, ħarifu għal-waqfa meta niġu lura Mark f'dejt ma' Claudia. Morna nkaddar tiegħu naraħ jipprepara u jħu x-xawer dalwaqt.
ċemplu 212-4900 biex tkunu mana fissala. U kull min ikun mana fissala jihum jaw Ikel grazzi għal Neriku Catering u prodotti Candy Gel grazzi għal Price Breakers. Kif ukoll, kull ġimgħa titħlu fiċ-ċans li terbħu Hemper pasta rummo li inkludi l-gluten free, pizza tradizjonali Maltija minn Razzett l-Antik, Taste of India curry sauces, 10 vouchers minn Amigos, 100 euro voucher minn The Convenience Shop, gioielleria minn Graham Collections, Hemper tambit la torre grazzi għal Kassar Camilleri, voucher minn sparkleimage.com.mt, pizza u pasta għal tnejn minn La Roma. Fl-aħħar tax-xahar tistgħu terbħu wkoll voucher ta' 250 euro minn B4 Group u fl-aħħar tas-sensiela tistgħu terbħu sodda motorizzata tal-aqwa kwalità kompluta ta' Ditta Materassi e Materassi għal Mistri Aħjar u Sterħan tad-dar ġentilment modjalilkom minn Bonds. Ċina twila 3.6 metri lussuża u moderna ta' kwalità għolja ħafna ġentilment modjalilkom minn Bonds. Kamra tal-banju kompluta b'valur ta' 3,000 euro minn Stylish Bathrooms and Ceramics. U vaganza għal Valle d'Aosta ġewwa l-Italja, l-Svizzera u Franza fuq bażi Hoverboard kompluta b'kollox bit-titjiriet il-lukanda excursions u t-taxxi inklużi għal valur ta' 885 euro. Jer Cordina, ma nonqos dina l-mużika hawnhekk biex ikunu bbażjati kif qed tgħid il-mama. Mela, issa daqsxejn il-love line għaw l-imħabba insomma. Ta' Claudia, insomma. Claudia, inti għalusa? Iva. L-Stefano? Ecco. Le manneċ n-perso duħin ġibu għalla? Le, jħob juqt misterius. Misterius. Iva. Misterius. Ma tanċadu. Imma, in aħna skoprejna li inti kont toħroġ ma' xi ħadd. Kont l-ewwel girlfriend tiegħu. U għamint Tliet snin toħroġ miegħu, sinjuri, nilqgħu magħna lill-boyfriend ta' Claudia, ex-boyfriend ta' Claudia, Jesmar! Iva, sinjuri! Mela, poġġu! Mela, hemmhekk qed naraw ritratt meta kienu joħorġu. Itneqlibtu għall-aħjar, ħanaħjar. Nittama, nittama. Tliet snin għamilt maħħa. Jiri s-sapportej tliet snin. Għandek zgħu. Inti s-sapportej tliet snin. Konna nġildu ħafna, ġviri kull-jum. Weja, muġa zeg gravi. U jena kont kwit fil-verita, ġviri jie kienet taqla, fimt? Jien it-tigra. Kienet hija. Imma x'in ikbar minnu. Mela taf li ngħiduha dik. Li hi ikbar minn. Tliet snin huma ħafna ġifieri. Eżatt mhux hekk. U mbagħad imma dik kienet. Le, titlaqam, x'kif kien? Le. Kif kien? Ħajna konna tajna l-iskola. Ħajna konna tajna l-iskola. U fuq kull ħaġa ta' xejn jiena nieħu għalija fuq xi ħaġa mela daqshekk. Malli, u terġa tiġi, u di darba t-tila meta, s-sekk maġi ċiktar u. Il-kbir immi għam li t-tili, biex jina, l-kbira i. Ġifieri l-kbira i. L-kbira tal-axħar. Isma, intaħseb li Stefano jiddejja bħalissa li ġibni l-ek l-ex-boyfriend u Dawk ta' iċka u maħbib. U kol! Għaxillum il-ġurnata ta' jibli najdu, ovvjament, da' kienet l-ewel t-fajla tijaj. Ovvjament, kelli 15. Ovvjament, issa, aħna best friends, jienu Claudia. Best friends. Nitkellmu kol. Mark, għal-Mark, jeri jew għal-Mark. Ta' xara bank. Ftiter, ftit. Jeri, ħeda, xe. Ftiter. Ħeda, xe pal-Mark, jesra. Għaxum bħat xe. Kem se jħu pjaċi. Xinra niħirġa. Ma kem se jħu pjaċi. Pjata, jgħidlek il-lallu. Tal-efers kol-ħana raw da xe. Aħna għanna filmat, jiprepara, jiprepara biex iġimijak. Ara da xe, ara ti. Kem jgħat se. Kienet. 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 Nistan konna fxie kazzona għazil ta' mendili. Fax narab persuna intelligenti. You cut me to the bone.
li ħana jidek jina din għaltilom fil-kwestjoni għalli di toħroċ mija, reġet semmiti li fil-karrozza. Difem, li di tifla, mxan għatix di toħroċ mija, jett ma jtazwell ni kontentaw u għalek kamil ta' ġiviri għalxen aktar. Għifim li labati u baqa jisu jahseb fuq, għawek ma nix naqsam li għalbu taf kif u għet mela għalin ta' għamija, għajx. Ma kellix ċans naħseb fuq xi ħan ilbes għaliex kelli ġurnata mimlija filming u affarijiet imsomma rehearsals u hekk. U ħsibt xi ħaġa ċempilt Stefan qed ippreparali dik in-nibsa. Ħa ngħidlek jien dal-affarijiet tant inni nagħmilhom. Tant saqsejt qaluli li l-lunda żmien qas nagħmilhom bil-pjan l-affarijiet, naqbad inkun nafes għax se jiġri dħalt neħħassel sibt l-ewwel tibdila tfajta fuq ħriġt il-barra. Naħseb li Stefan u l-boyfriend tagħha ma jurijiex imma deep down iħossu medet bija bil-preżenza tiegħi magħha u żgur lilhom qabel ħarġet mid-dar kien imwerwer. Stefan ovvjament qalli go ahead għal xi xlet taqsamlux qalbu. Għadek għaxi naqqasna, fej mort? Morna niklu ta' slima. Ija, ija. Ija, kellu eċitament fuq. Ija, intba kellek eċitament? Jina vera kont looking forward biex nintaqa ma' Mark. Jiddispjaċini li mux qiegħda llum ma' stennejtu. Ija. M'hemmx tagħmel, ħalli li. Għandna raw daqsxejn, meta marru jiklu. After you, madam. Thank you. Sejjer tajjeb sissa. Għare, sissa diġa għamil zballa għadna għastejna. Għani tħol għablek, għatħol għablek għan nisqalek s-sġu jien. Għaj, saħi, proset. Ejja. Għaste, forum ma jgħamil jgħili di. Issa għaj ta' uġi għajjina għara. Ok, komda. Iva, thank you. Ilni naħseb, moħi jewden, minn meta għamilna dik l-intervista fil-karrozza. Xina fil-karrozza saqsejtek għalfejn kiku toħroċ miegħi. U inti għatli għax intelligenti, għax taħseb jien intelligenti. U jenni minn dakinhar moħi jewden jaħseb, jek jisu leħel u erżaq ġo moħi. Iġveri mux għax jinħelu, għax jien intelligenti. Suwi, għax intelligenti. Għajnti t-tini l-impressjoni li miegħek jiena l-lejla ħajkolli konverzazzjoni bis-sens. Filosofika. Eżatt, mhix ġast. Le vera int intelligenti, għax tiġi dejt miegħi. Inti ġejt b'intenzjoni tirbaħni. Le jiena seb diġà rbaħtek meta poġġewlek dak il-questionnaire wettilhom il-mar. Oh, ja ħassna. Alright, inti ilek di. Mela. If it makes you feel good, all right. Ej ngħidu, ejja ngħidu li kwaqed ngħixu ġodin id-daqq. Jien ħobb ħafna tfal. Ġvina l-familja tiegħek nimmaġinat ibda minn seba' tit-tfal. Miegħi. M'għandikx problema. Miegħi. Hija mhux ovvja. Ħanin. Le xiex. Le, mela ħadd naħdmu Sound of Music. Cheers. Għal ħafna u ħafna snin flimkien. Taħseb fuq żwieġ. Tini naħam bejti. Insomma, ħad gost. Dik pawza twila wis. U ejnejdu li kiku jkolli.
di biex se tarajju. Mela, ħanif u għal-waqfa qasira, niġu lura u inkomplu b'aktar sorprizi jekk tridu, għaw hemm. Mela, mela, mela. Jien xtaqt illi ngħidha ftit il-Klawdja, jgħadha xejn miegħi, Klawdja, hawnhekk importa. Ħana jgħati ti Klawdja għaliex nixtieq tiġi ħdejjina, ħdejja. Ħdejja? Ta' ħdejja. Għaliex taqt illi nistieden lil-jazz, irridu nersqu minn hawn għax se joħorġu n-naħja, bdiet naħdi naħ. Il-jazz, hekk ħa narahom minn hawn. Il-jazz u lill-ħbieb tiegħu hawnhekk jidlu. Jieħdu il-position. OMG. OMG! OMG! OMG xit fisse? Oh my god! Oh my god! Et tara, għaw! Għandu xibżon nizzaw, għetet jamlu jini għaw, izzif, nabem! Ej, għahija! Mela! U għanna lil izzifna, immeċi għam il-ġez, u l-ħbib taħħa, għanna d-designer tal-ħwejjeġ, il-fotografer, l-omma, l-oħta, il-herlex boyfriend, kollox. Taħlita sħiħa, taħlita sħiħa. Tlaqna! Kom ti pjana għajt inna. Għanġibu, għanġibu, mikro. Għajjewni. Ma rridux jibsur il-koruni. Ma ġara xej. U nistaw naraw ukoll il-pittura, jisa kienet ta' Caravaggio. Mura ra l-pittura. Caravaggio, u Caravaggio kien miegħi. Caravaggio kien miegħi. Justin kien miegħi f'Caravaggio. Naraw xi ġmiel, sinjuri. Mimma, wow. U għanna li l-għana u. Għarġajt fenġejt li ċan. Tadi għali. Wow. Mela, ejja daqxej la u għaxanna li l-għana.
Ners u daċċej l-ura unekka xanna il-Kler et-terrabja l-producer ta' tal-programma l-għana. Unekka u xaġa zaħira, Klaudja, minn għandik u fukollem warem manka il-bicċa xolta u għana li jeda warajkom hin kollu. Klaudja, xaġa lik, proset. Din, kja minta? Dawk huma ftit minn ritratti u tajjeb insemmu wkoll illi hemm poża sinifikanti ħafna ma' Klaudja issa. Hand on the hip. Għandna sigrit jiena għalana, għalana toħodli ħafna ħafna ritratti ila inna naħdmu flimkien dal-aħħar sentejn u għalmitni nagħmel poża. Allura anke jekk tarani fir-red carpet tal-Iżrael. Nitfalhom hekk hi. Hands on the hip. U daw imma moħra. Siqi hekk biex l-ewwel glass toħroġ hekk. Mela. Mbagħad nibgħat ir-ritratt lill-għalana biex nara jekk hux tajjeb. Okej, mela, sa dan it-tant, sa dan it-tant għandna m'għandna lil Gejtano li se nkellmu dalwaqt, imma xtaqt illi ngħajjad ħabiba tiegħek ukoll. Sorpriża ħelwa ilek naħseb xi ftit forsi ma tarawhek. U nixtieqha inti tammira kantanta favorita, prova taxini ħalli tintroduċiha inti ejja. Kantanta favorita tiegħek. Maltij ovvjament. Kantanta. Rebħet il-festival. Rebħet il-festival. Żewġ mistoqsijiet oħra jonsok fal staqsini 20. Blo. 13 snin ilu kont se ngħidlek. Sinjuri Olivia U set kantala Olivia Bidej. Ħana raw set kantanna Olivia Lewis, sinjuri. Adok, u jieħ, adok. Ora. Naħseb ta' fuwa. Ej, ħana raw. Ankin tom naħseb ta' fuwa. I walk the street, leaving footprints in your heart. My feet are warm, but they can handle the cold. I know the game, I take the blame. I wave my white flag unashamed. So here I am, right at your door, catching my breath before the storm. Breathlessly, I've been watching you. Breathlessly, knowing there's a vacancy within your heart. Breathlessly, I'll be holding you endlessly, knowing that the storm is just about to die. Try noon, eh? I surely I did. Listen, kont lajt ħafna kummenti. Meta kont il-bist, isek kont isek. Isni pupa li tlibbes ta' toilet paper. Għanna raw ftida li ftakru ftida. Isma. X'memori? Jien taf xett, ma nafx taqblu xejn. Alla ħares dak il-nhar kien hawn il-Facebook. Wara naqra, eh? Kemm kont naqla kummenti, eh? Kemm kienet taqla kummenti ma kienx. Xajta blezzata tal-Facebook. Wara ftit beda. Tista' toqgħodu ftit bil-qiegħda. Għaliex m'għandna għandna wkoll il-Gejtano. Gejtano ċabċipa kbira huwa designer. Eh? Marija Muscat, mill-kamra tal-aħbarijiet ta' TVM, għamlet feature fuqek, għaliex Gejtano rridu ngħidu li jgħix ġo post umli ħafna, araw da' xejn. Ka
karta bajda fuq il-mejda tal-kċina u biċċa lapes, Gaetano, iħażżis id-disinji tiegħu li bihom sar popolari, l-aktar bl-ilbis li d-disinja fosthom għal-kantanta Claudia Faniello, r-rebbieħa tal-Malta Eurovision Song Contest ta' din is-sena. Om Gaetano tajt li bina minn dejjem kien jiddisinja u jħażżis fuq il-karti iqattala l-ożor u l-portieri biex bihom jagħmel l-ilbiesi. Bidmuħ fajnija qalet li ma tistax temmen li bina wasal biex ikun disinja tur prim. Ejsa, Gaetano, hi. Issa jien meta ngħid miegħek għatlek kieku flok fejn toqgħod. Kellek joffru lek villa bil-pool u hekk. Xorta tibqa'? Hemmhekk nibqa'. Tibqa' hemmhekk. Hemmhekk nibqa'. Eh? Hemmhekk nibqa'. Għaliex imma li? Għax hemmhekk u hekk hekk imdorri. Issa min tista' toħroġ minn hawn ġej qabel tgħidilna x'kulur hi l-libsa u kif se tkun. Ma fihiex kulur. Bla kulur? Bla kulur. Trasparenti? Trasparenti. Il-laħwa. Min jaf Mark bħalissa kif għamel. Min jaf. Ma nistax ma tista' tgħidu xejn. Ma nistax. Imma skullata jew hemm tnejn il-biesi. Hemm tnejn il-biesi. Jien żwajda waħda skullata. Hemm waħda u l-oħra skullata. U l-oħra naqamottija. Okej, jien għandi skupa lilkom ukoll m'għandix taqsam hawnhekk, imma għandax taqsam kien hawn Gordon Bonello jaf ħafna iktar minni dwarha. Kantanta Maltija intażlet biex tkanta qudiem Simon Cowell u l-kumplament Britain's Got Talent. Fil-jiem li ġejjin din nista' jgħidilkom li hija tfajla, teenager, vuċi tal-ġen. Xara bank darba kienu rikom xi ħaġa dwarha din ukoll, imma ħanifqu hemm. Aħsbu ftit minn taħsbu li tkun u ntuha ċabċipa kbira għal din it-tfajla. Irnexxila, irnexxila. Isma, għanna lil Claudia da' Zajra, nistgħu narawha jew. Naraw kif kienet di Zajra. Olivia ta' fleżew Zajra. Ma tantx kienet. Papa baby. Hawnhekk għandna wkoll ritratt li għamlet Luana. Oana. Oana xina nħawwata. Oana, tajn, rigala lik dak ir-ritratt hemmhekk. Iva, iva. Grazzi ħafna. Għandna lil. Ħafna tabbi. Din ti taf mini Angun, Angun taf mini? Iżgur li naf mini Angun. Angun, Angun. Ħana raw mini, għax ma nafx mini, anyway. Dina, xtaqet tajdek xi ħaġa. Ismaha. Hello, my dear Claudia, this is Angun, and I just heard that you're going to represent Malta for this year's Eurovision Song Contest, and I'm super happy for this news. As you may know, I am such a huge fan of your voice and of your talent, and you have such a beautiful heart, so lots of luck. Lots of love. Ciao! Ringrazzjaw lil Rajka Lejja, illi tagħna l-filmat, għandna lil
Joanna, unek. Joanna, inti tiftakar li l-Fabrizio u l-Claudia daħlu fl-istess zmin u xbera. Iva. Kif kienet dik l-atmosfera? Neħwa? Le. Kienu ġi xaħatni fil-kompetizjoni, ma ovvja li Fabrizio kellu ftit iktar esperienza, aħna iktar dejna nibbuttaw lil-Claudia. Allora, Claudia bdejna ntellawha fuq il-mejda, aħna nqogħdu nċabċpula, konna nqogħdu naqbdu lotjien biex nollula l-morale, għax kienet tgħidilna u lex ministrin immuret allura konna nappoġġuha fil-kċina. Kienet toqgħod tisnilna hekk x'ħadd tagħmel aħna nċabċpula. Isma', u inti kif kont tħossok meta kellek tnej minni, tnej żewġ tit-tfal. Le, Claudia, ma kellek tazi, kellem lazla. Ma ta' kienu fl-imkien, ma ta' kantaw fl-imkien. Da' kizmin Fabrizio kien diġa ħada laħse. L-ewwel darba tiegħi u Fabrizio ma traġa. Għala xtaqt li tirbaħi. Jiena l-Fabrizio votaj da' kien għal. Ejja. Ejva, u. Xorta waħda. Għax irdet li tikber fl-esperjenza, ma rridix li toħroġ mill-ewwel. Għanda raġun hemmhekk hu. Issa rridu naw il-Mirjana wkoll hexi darba, Mirjana! Mirjana hija. Mela sinjuri biex nagħlqu l-programm kif nagħmlu kull sena. Intom l-udjenza, rehearsi ta' kif se nagħmlu meta Claudia minn hawn u ftit ġranet oħra tkun qed tirrappreżentana. Ċabċipa sinjuri lil Claudia. Breathlessly hawnhekk għandna tifla li tixtieq tagħtik. Il-fjuri hawnhekk. Għandna diversi rigali hawnhekk. Għal Claudia mill-Agenda Bookshop, Pasta Rummo, Candy Gel, grazzi għal Price Breakers, Pizza l-erba minant Amigos ta' ġbiġu snima, rigal minant Faith Hope and Charity, rigal minant il-Gram, ningrazzjaw l-Porta, Gitasset, Neriku Caterers, Iker tal-Udjenza, Marks and Spencer, Ahwejjeċ, Camilleri Caps, u Instacaps, ningrazzja l-Instacaps għal servizz li għatuna ta' Texas, Optika, Nuċċari u Candy Gel Price Breakers. Sinjuri, mela, inħalli fidej Claudia, it-tim kollu madwara hawnhekk joħroġ jakkumpanja lil Claudia biex nagħlqu l-programm bil-kanzunetta li se rappreżenta lil Malta fil-Eurovision. Għandna l-mikrofonu. Sinjuri, breathlessly! I walk the street, leaving footprints in your heart. My feet are worn, but they can handle the cold. I know the game, I take the blame. I wave my white flag unashamed. So here I am right at your door, catching my breath before the storm. Breathlessly I'll be watching. Knowing there's a vacancy within your heart. Breathlessly, I'll be holding you endlessly. Knowing
ديم وصلي لكم بشوء الطيبة تا جول مونتي كريستو استيت كروس كرافت وكندي جل. Din il-program se jiġi mwassal lilkom biex xewqa tajba ta' Go! Monte Cristo Estate, Crosscraft u Candy Gel. Daw da' xej, ma' nanna għall-ewwel sufan il-Gordon Bonello, l-awtur Gerald James Bourke, in-nies li kitbu l-mużika, Sean u Philip Vella, is-CEO tagħna, John Bundy, u sinjuri, nilqgħu fostna bil-kbir lil Claudia! Għanna ħafna affarijiet għalikom fosthom se taraw in-nies fi triq ikantaw dili għalkom kif smajtu breathlessly. Se taraw il-candid camera li għamilna li Claudia Jume ilu illi fija se tikpi. Għanna naqra ma konni nista' waqfuha fil-fatt. Imma ħanoħodkom daqsxejn li kien nhar illi Claudia rebħet il-festival. Tal-Malta Song 2017 hija Breathless li Claudia Faniello! Thank you, Lekolha. Thank you, Talapoc. Thank you, Amandish Klim. Thank you. All Ukraina, keep. Glada, Zubinu, Ailunu, Zabinu. Breathlessly. Ġiviri, ovvijament, għed nixieħ. It-tlieta u 20 sena dinti, fil-festival. U terġa terba il-festival, tfisni għadni rrit. Għadni. Allora, kontent, ħafna. This is my seventh time now. It's on standard here. Hey, if you take a look at like seven times, I just need number seven. Lucky number seven. Thank you. Nemmen the song, Hafna, u iktar u iktar nemmen fi Claudia. Għas nista nemmen minni ma nistax nemmen mendi. Tant naħseb kamili u dejjem nibqa hemm. Imma vera minti tifieri bdiet diska u vera kuntenta. Thank you lkulħadd. Meta tkun temmen fija d-diska emozzjonanti ħafna u thank you immens, I will make you proud. It's just about to die. Meta urgulna ekket, min jaf kem naraħ fil-kamra. Grazie.
Grazie, ħafna l-kulħadd. Thank you. Atmosfera, atmosfera mill-isba hawnhekk. Isma, imma intom, kontu qed tistennew li se terbħu. Jiena kont nagħmel li kellna kanzunetta tajba ma tantx temmen li ħad erbaħ. Konċert li ħad erbaħ x'kien hemm min kien favorit. Isma, fuq paċenzja Filip, intom min kien tibgħa song, inti jew it-tifel? Ana mhux flimkien. Flimkien. Però għajt il-veda hu ħafna ħjar minnek. Jiena naħseb. X'taħseb x'on inti għaj. Bħalissa qed impari ma sejjer brata maġla aħna. Jiena naqas ħafna u jżid. Ma rrid ngħidilkom illi se jsir nannu Filip, se jagħmlu papa. John, inti ma kontx qed tistenna li terbaħ din is-song isek? Le. Le, ma kontx qed nistenna għaliex tul il-korsa tal-festival kien hemm diversi għajdut. Kien hemm il-favoriti fost in-nies. U meta tibda u jiena l-akkont responsabbli mill-festival ma rridx li jkolli ġudizzju laqas jien personali. Però kont qed nisma' li kien se jkun hemm kanzunetti oħrajn li kapaċi jisema Kewba per eżempju. Jiena li nista' ngħidu li jiena kont l-uniku persuna fil-post fejn minn fejn kienu deħlin il-voti. U fil-bidu, meta bdew deħlin il-voti, Klawdja ma kienx qed kif jgħidu l-Ingliżi tiffiċerja. Wara 3 minuti ta' dħul tal-voti sparat. Splodiet. Splodiet. Il-performance. Apparti li d-diska tajba u li wabbelet tal-widna ħafna, din mara kapaċi tilab l-emozzjonijiet. U tuża. Taż il-boyfriend li kella kollha. Nibdew nsemmuhom m'għandniex ċans. Tuża l-body language tajjeb ħafna u dak ħadem ħafna fil-festival. Ekku, ekku. Għandna hawnhekk lil-Filip li kien l-ewwel wieħed mill-ewwel li kien fil-programmi x'araban. L-ewwel programm x'araban Filip kien ġo fih, kien fuq il-familja. U għandna l-pittura hawnhekk qiegħed warajna li wkoll kien ipitter bħalissa Justin bħalissa qiegħed huwa l-official make-up artist imma wkoll qed ipinġi, issa naraw x'qed ipinġi iktar ta'. Għandna ħriġna fit-triq. Għandna ħriġna fit-triq. U għadna lin-nies biex ikantawilna dis song kif nagħmlu kull sena. Ħanarawhom. Tajjeb? Iva, ħad ibda x'għandha l-ewwel 5 minuti 10. Ah, bdiet. I walk the street leaving footprints in your heart. My feet are worn, but they can handle the cold. I know the game, I take the blame. I wave my, with my white flag. Unashamed. Kifet nithella jak? So here I am, right at your door. Catching my plane before the storm. It's my day. Precisely watching you, precisely. We love you, we know symbol in your hearts. Yeah. Recklessly, I'll be holding you. Worthlessly, knowing that the storm is just about to die. I've seen all of them, so what the selfie said. Shame. Restlessly. Edi Kazat, Leida. I'm stepping out. I feel I'm locked inside.
I got the will, I learned the skill of a true across the love. Dilbert Shalhoff. Breathlessly watching you, breathlessly. Breathlessly, I'll be holding you, breathlessly. Knowing the storm is just about to die. Climbing over the walls, they always feel too high. Breathlessly. Thank you. Grazie. Yeah. Grazie. Grazie. Thank you. Basta, no, io ti ho tanto per cantare, perché mi sento un principone d'ore. Tanto per sognare, perché nel vento mi ce nasce un fiore. Filip. Sant'Agata tkanta. Yeah, yeah. Breathlessly. Isma. Filip. Jien niftakar flower program qed jgħidu li kont kantaj ċipportani. Eh, kanta li biċċa. L-ewwel program ta' ċipportani. Eh, mela. Nispera niftakar. U biċċa żgħira. Portani, jek ta' ħejja sakranat, jek maltib ma' pult katnat, xil portani. Xil portani, jek ta' ħejja maj, jek il-ċizi maj fuħux, jek istaħba il-bebux. Jekk ix-xieq jistem baħtrux. X'importani jekk it-toroq imħafrin, jekk tal-linja mżek il-din, jekk inqata' ċ-ċintorin, jekk idoq l-iżbejjarin. Importani biss il-mut, importani min se jmut, basta jħalli li l-infefer u faxxut. Jimportani biss l-lum, jimportani kem sendum, għax bil-liri tista tixtri l-axħarjum. Interessanti, intom kontu fl-istess festival. Inti bċipportani u inti. Jina pajis tal-Mickey Mouse. Dik kifini, kif tmur pajis tal-Mickey Mouse? Ma tax kif tmur pajis tal-Mickey Mouse? Min għal li f-Malta mawx montani, għaslu wasla sal-widin. Fosta airs, fridges well fħaġoħra, taraw muntani, ta' terra pin kol flimkien. Konna wadna neħxu, pajis ta' Mickey Mouse, fejn ta' fuq jiġbu l-spaga, waħna l-pupazzi nimmarġaw. Bizzejja da' sekk. It's not making mouse. Not no shot. Top Chiefa! Mela! Niftakar meta konnet naraw il-festival, Gordon, John, meta konnet naraw il-festival, niftakar dejt nirċievi ħafna messaġġi mant it-tim. Meta raw dal-opening tal-festival. Kien xi ħaġa meravigliuża. Ħakkom proset. Bis-serjeta, u nixtieq li nuri biċċa minnu, issa ħanara. Claudia Faniello. Keep me in mind, love, 'cause you're to me high and never.
Sabiħ ħafna, Gordon. Vera, mintu bieċaċol, vera. Gordon. Iġifiri, il-kaxċa ta' moħħok kisserilek. Imma jkun jaf x'irid, jkun jaf x'qed jagħmel r-riżultati tagħhom. Ma pjaċir ħafna nagħmlu dan ir-rabbi. Gordon, intom kontum sifrin, inti u Klawdja. U għamin ċajtu reġun. La konna din l-Izrael, di tajba. Jemmu katti. U daċem pilt il-ġon bandi jena. Għetlu sma ġon. Għetlu jeni għet l-ambasċata, palissa għalli l-ambasċata. Nġara. Għetlu ħallina. Għetlu waqet Klawdja. U kisret is-sena ta' qoddim. X'inhi qalli kisret is-sena ta' qoddim, qed diħad kanta llejla ġol. Ħadd kanta se ta' tagħmel qalli. Qed lu jinna ġejna ħabba l-insurance hawnhekk għalli ma tilħadd. Qed lu jinkellimt il-head of delegation hawnhekk m'hawnx dentisti, qalu hawnhekk l-Iżrael jagħmlu sinna tad-deb, sinna tad-deb qalli. Golden girl. Qatlu mhux dik iż-żabiħa. Qatlu, qatlu ora ma tħallix l-udi imissi l-axxeda. Qatlu x'inhek notu, għalha ma tagħmilx is-sinna tad-deb ta'. Qatlu smani. Qatlu ħadd mur għand l-ambaxxatur is-sajjin, qatlu ħansibu klinika privata għamilna sinna tajba. Imminta inti bla. Imminta, qatt wara ħallini nitbaqba. Infaqa, infaqa meta qetlu, qetlu żabiħ qetilhom. Meta tħallt l-ambaxxatur isma' din kantanta Maltija waqgħet u kisret sinna qatlu tgħidx kemm daħħu biha. Daħħu biha għalli għax ma Wara li ħallini nitbaqba. Wara li ħallini nitbaqba qalli isma' ġon qalli fl-ewwel ta' prim ma kellix ċans nagħmellek ċajta, qalli dik kienet ċajta tal-ewwel ta' prim. Dak li għad tal-ambaxxata Iżraeljana għattu lilu tambat ukoll bil-bi-bi-bi-bi. U konvinċenti ħafna, għax baqa serju jiġifieri. Li kieku ma kontx naf li ċajta anki jiena kont nemmu. Kont ibda fittex is-sinna. Tun klesli, eżatt. Kont insemmija di għaliex il-Klawdja minnila. ċajta u x-Klawdja, eh? ċajta goffa kienet. ċajta goffa. Goffa, oh, ma. Illa, l-lu, samtu li qalbi. Mela, mela, li ġara kien li, insomma, għanda kelb, il-kelb huwa il-mimmi ta' jnejja, Klawdja. Kelba. Kelba, wija, kelba. Lejla. Lejla, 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 lejla. Lejla. Għanda kelba, il-mimmi ta' jnejja, u, insomma, ħloqna xenarju fejn, xġara, fejn, fejn għalulek li. Il-ħarbit il-om minn groomer shop, paw, minn ħannu tal-annimali. ħana rawa, tri, ħana raw l-ewwel parti. Ħalissa qed naraw il-preparamenti tal-candid camera li għamilna lil Klawdja f'Agnello. Din lejla, il-kelba ta' Klawdja. Lil Klawdja dnila li flimkien mal-kelba tagħha ġew mistiedna biex jieħdu photoshoot għal-magazin il-Gwida. Għal Klawdja tieħu l-kelba għand il-pet love tal-Iklin. Għal-grooming qabel din il-photoshoot. In-nies kollha tal-ħanut huma kollha kompliċi tagħna. Hawnhekk tal-ħanut tgħid lil Klawdja li tista' titla' u terġa' tgħaddi għall-kelba tliet kwarti oħra. Malli ta' sallura, Klawdja tinnota li tal-ħanut qed tiġġieled ma' klienta. Ma dit ta' skoraġġi skużi ta'. Ja ħassret lejlek sakemm mort hemm ġew ta' li ġew m'għandhom xogħol. Li ġara kien li kien hemm tifla u fetħet il-bib fejn ikunu l-klib għall-grooming u daw spiċċaw ħarbu. Ma sorry, ma skoraġġi ta' jiena niġa' ħalli l-kelba hawnhekk. Ma jasrek għandu b'nejt, jek il-klip ma jisrux b'nejtom b'nejtom. Jena li? Innotaw ftit wiċ Klawdja meta tinduna li wieħed mill-klip li ħarab jista' jkun tagħha. Ftit minn ġew, niżel u ma jsibhom xi. Kien tifla żgura li jena. Isma xċeb tinna l-pulizija taġa.
اي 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 مش عارفه انت انا هنا تجاي لك حد اسمها بالاختصاص ده هرجو كيف طب يا تكلف بتاعي مش باين انت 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 Claudia toħada wisq bil-bira u t-tien jaħsiba jgħid il-verità kollha lill-Claudia. Imbagħad iddeċidew li jgħidula l-instabu xi klieb u li waħda minnhom tista' tkun tagħha. Sab, sab, sab u xi klieb. Sab u xi klieb. Il-bajda għandha ngħinke. X'i sema l-bajda? Pixi tija, mela maħħa, mela l-għu. Ej, għalli maħs mela. Loħ, eċ l-ħra l-ħakna n-zajni għal-kullar? Sew, sew da. Eħe, kif l-mur, rajt? Claudio, mux torti jietna? Mux torti jieti, kif t-fħalli għatna? Isma, non t-fħalli għatna, kif t-fħalli għatna? Mela, għahna t-fħalli għatna, mela l-għu, għatna t-fħalli għatna, kif t-fħalli għatna, Kif bdejt ħossok dak il-ħin? Għax ħanejlek, hemmhekk it-triq traffikuża ħafna. Bdew għaddej ħsibijiet mista' nara iżjed. Jaħasra s-sont imma ta' noħodha grooming pereżempju noqgħod magħha ma nitlaqix. Mhux għax ma nafdax, imma ma nitlaqix. U dakinhar tlaqt għawet ma minn kollox se ngħid. Ma nix tieħu ningrazzjaw lil ma nafx x qed hawnhekk il-owner tal- Korina, unek n-ingrazzjaw għalli illi tatna ċans li namlu. Għax kienet waħda minn-nies illi. Naturalment, dawn il-fajt ma jiġrux fil-ħanut ta' kamiskina. Għax bidux tamura riklam ħażin, mhux hekk. Imma dak il-ħin inti meta bdejt taratik, biex ibdejt ħoss, Korin. Jiena the first place kont ftit xettika għax jiena hija fobja li għandi illi xi darba tiġri vera di li jista' u nieħdu l-precautions kollha. Jiena għandir klip jiena, so dak il-ħin bdejt nħoss li bdejt ħossi u kieku stajt dak il-ħin I backed out of it ġifieri għax il-panik bdejt inħossu. Imma mbagħad kollox ċajtu. Issa se nifqu għall-waqfa qasira għax meta se niġu lura se nkomplu naraw it-tieni biċċa fej Claudia kombinazzjoni kellha intervista u xejn Gordi. Ma xi ħadd barra minn Malta kellu jċempli la xagħtu f'dak il-panik ċemplu u għamlu l-intervista, tistgħu timmaġinaw, insomma, issa narawha, inkunu magħkom minn hawn ftit ieħor. Fil-filmat rajna l-mama ta' Claudia titla tiġri hemmhekk issa dik se nintaqgħu magħha fit-tieni sufan li hawn hawnhekk ma' oħta insomma. Imma ħa naraw daqsxejn issa ġara illi ta' parti daħlet din l-intervista. U kulħadd kon kompliċi, ġifieri. Mela l-kull min qed taraw kulħadd kompliċi. Mhux hekk. Ċempliċ li Dorin. Tfakka, tinsiex li għandek intervista dak il-ħin. Dorin hija l-persuna illi hija waħda mill-aqwa organizzatriċi li tikkoordinanza l-mura minn hawn mill-PBS. Qed tilajja se nirrispondihom dak il-ħin tipu murajd li f'imma sitwazzjoni kont se nkun. Ħanaraw ftit. Fl-ewwel parti taċ-ċajta rajna kif Claudia Faniello ħadet il-kelba tagħha għal-grooming.
u din bizbal ħarbitilhom. Ejja ħini, isma, isma hi bħalek jiena toqgħod tuwa jew x'anka tiegħi. Iċ-ċajta tkompli. It-tim ta' Xarabank flimkien ma' Dorin mill-PBS li hija wkoll kompliċi magħna. Ftiegħem li f'nofs din iċ-ċajta Klawdja tirċievi telefonata importanti mill-Olanda minħabba l-Eurovision. Hello. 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 May I speak with Claudia, please? Who are you, please? Claudia from Freeze FM from 80. Awne, Claudia tiftakar li kella tirċivi telefonata li kella tkun live fuq radio show fl-Olanda. 7.6 from Holland. Hello. Hello, hello. Good afternoon. Is that Claudia Paniello, please? Yes, yes, good it's me. Good afternoon. This is Leda from Freeze FM 87.6. How are you, Claudia? I'm good, thank you. That's very good. I would like to let you know, Claudia, that you are now live on Freeze FM at in the Holland studio right now. And the whole of Holland is listening to you. Well, hello to everyone. Wara 5 minuti tirrispondi l-mistoqsijiet fuq l-Eurovision. Insaqsuha fuq il-ħajja personali tagħhom. Anything about your personal life, about your family or friends? Are you in love at the moment? And Yes, I am happily in love. I live with my boyfriend. Do you have any children? No, I don't have any children. I have dogs. Okay. I have two dogs. Okay, very nice. I have three dogs in fact myself. I have three and they are with me in this studio also because I never always take them with me. What is the name of your dog? Leila. Okay. My name is Leda. What is your dog's name? Leila. Oh, how sweet. Oh, you sound very emotional. You sound very emotional. Thank you for calling. I cannot wait to be in Kiev in a week's time. And thank you for the support you give me and you gave always to Malta in the previous years. Last thing. Just sing one piece of your song before you go. That's all we ask from you. Thank you. Can you sing a bit of song for us before you go? Thank you. Yes. Breathlessly, I've been watching you breathlessly. Thank you so much, Claudia. You have our friends here. Thank you. Bye-bye. Thank you very much. It was a pleasant, it was very nice to talk with you. Thank you very much. Bye-bye. Bye. Camila. Dan ir-raġel li diħel fil-ħanut huwa wkoll attur. Dan daħal flimkien ma' bintu biex jixtri ċinga l-kelba tiegħu. Iżda din il-kelba hija l-kelba ta' Claudia stess. Dan ir-raġel juri r-ritrat li ħalli l-kelba tiegħu lil-sit il-ħanut. U din tinduna li dik il-kelba ma kinitx tiegħu iżda hija l-kelba ta' Claudia. Ma qalet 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 ma